Eks uffiċjal tal-Pulizija ressa ilment quddiem l-imħallef emeritu Joseph Zamit Mekien bħala l-Ombudsman parlamentari kif allega il-meta kien qiegħed isofri mill-marda tal-kanċer dak iż-żmien Kummissarju tal-Pulizija Lawrence Kutajer naqas minn dmirijiet li hu ħsiebu. Dan kif saħaq illi huma tħallix jibbenefika minn 3 xhur lif ta' qabel l-irtirar u li huma applikabbli għal uffiċjali pubbliċi. Huwa spjega li meta tqiegħed taħt kura medika rigoruża tant illi qabel lilu nnifsu ma' eremita kellu biża' minn xi infezzjoni. Kien propju f'dan iż-żmien ġew f'Mejju 2016 propju taħt it-tmexxija ta' Kutajer waqt li kien acting commissioner li kien ġie marra fil-sick leave tiegħu kien skada kompletament u li ma kienx se jibqa' jirċievi da minkejja li kienet fadallu xarejn oħra ta' kemoterapija u radioterapija. Għal-daqstant huwa sussekwentament kien qaleb għal lif madankollu fi frar 2017 u staqsa dwar il-proċedura ta' irtirar bit-talba tiegħu ma tiġix milquha. Bil-benefiċċju ta' 3 xhur lif ta' qabel l-irtirar ma tiġix awtorizzata minkejja li kellu 40 sena servizz. Tant l-uffiċċju tal-Ombudsman bat l-ilment ta' dan l-individwu lis-Segretarju Permanenti fid-Diviżjoni tal-People and Standards lill-Uffiċċju tal-Prim Ministru, Segretarju Permanenti fil-Ministeru għall-Intern u l-Kummissarju tal-Pulizija bid-Diviżjoni tal-People and Standards tisħaq li ma kellux dritt awtomatiku għal dan il-lif. Dan fil-waqt li l-Ministeru għall-Intern u l-Kummissarju tal-Pulizija ċaħdu l-allegazzjoni ta' trattament inġust. Finalment, l-Ombudsman spjega li l-uffiċċju ma sabx li l-awtoritajiet tal-Pulizija traskuraw id-dmir tagħhom li jieħdu ħsieb l-interessi tal-individwu li ressaq l-ilment. Iżda insista wkoll li jekk il-perjodu ta' sick leave li huwa stabbilitu wiex biżejjed hija kwistjoni oħra, waħda li għandha tiġi kkunsidrata mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Intant huwa rrakkomanda li minħabba raġunijiet mediċi tiegħu ir-raġel għandu jitħallas għal lif ta' qabel l-irtirar ta' 3 xhur illi kien intitolat għalih iżda ma setax jingħatalu.